Id-disa ta' filgħodu. Bħal kunar ta' Sibt, Misraħ San Ġalkbu f'Ħażabbar kien mimli bil-vannijiet li kienu qed ibijaw kull xorta ta' prodotti waqt li diversi persuni l-aktar anzjani bdew jixtru bħala parti mill-qadi tal-ġurnata tagħhom. Kwarta wara, sajjetta fil-Bnazzi għal kull min kien hemm. Xhieda fuq il-post raw vettura tibqa' dieħla f'oħra fil-bidu tal-Misraħ u minn hemm imbagħad baqgħet nieża b'veloċità fil-qalba tal-monti, bil-konsegwenza li tajret dak kollu li sabet qudiema sakemm waffqet b'impatt f'karozza oħra li kienet ipparkjata fit-tarf ieħor. Minn barra l-att ta' tillari tal-monti mafġin, inkluż bejn iż-żewġ vetturi, bankarelli u kaxxi maqlubin u ħadit imkisser, il-kommosjoni kbira li nqalet fuq il-post kienet ikkawżata partikolarment bin-numru ta' persuni li spiċċaw weġġaw. Għaw xi ħadd jista' jara daqsxejn il-persuna li kien dan għax qed ibassħożi. Fil-Misraħ jiddomina wkoll l-ajjat u l-biki wara din l-esperjenza kiefra li għaddew minnha ż-żabbarin. Fuq il-post jisejħu qatt ta' timijiet mill-Isptar Mater Dei u diversi ambulanzi flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u mill-Korp tal-Pulizija. Jassistu wkoll uffiċjali tal-Leża u ta' Transport Malta. Fil-Misraħ ta' San Ġalkbu, it-timijiet mediċi taw l-ewwel għajnuna lil 9 persuni b'kollox, filwaqt li 6 minnhom kellhom jittieħdu l-Isptar Mater Dei għal aktar kura. 4 minnhom nisa ta' 39 sena, 66 sena, 77 sena u 84 sena u żewġ irġiel ta' 36 sena u 81 sena. Kollha residenti f'Ħażabbar. Aktar tard, l-anzjana ta' 84 sena ġiet iċċertifikata bi ġrieħi gravi u l-oħrajn kienu iċċertifikati bi ġrieħi ħfief. Infermiera li insertat fuq il-post u ħelsita biżbrix ukoll bdiet tagħti l-għajnuna mill-ewwel. Mill-informazzjoni f'idejn One News jirriżulta li ħadd minn dawk li kellhom jiġu rikuverati ma kienu f'qagħda kritika f'xi ħin. Is-sewwieq tal-vettura, anzjan ta' 79 sena minn Ħażabbar stess, ukoll kellu jiddaħħal kura minħabba x-xokk fuqu. Jirriżulta li mal-pulizija dan qal li ħassu ħażin, bil-konsegwenza li spiċċa qafas il-gass minflok il-brejk. Il-kelliem għall-Pulizija Brendan Pisani stqarr minn fuq il-post stess li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadha għaddejja b'mod partikolari biex tiġi stabilita d-dinamika tal-każ. Jgħid ukoll li dan il-każ kien wieħed aċċidentali. Ix-xofier li huwa anzjan ta' 79 sena jidher illi mod aċċidentali sa fejn kien armat il-monti kif taraw il-karozza wafqet ukoll fuq il-post u f'dan il-moment ukoll ix-xufier ta' din il-vettura qed jingħata wkoll il-kura minnaħa tat-tobba ta' Mater Dei sabiex ukoll ikomplu jassistuh anke mod medikament. Il-Ministru għall-Intern Bajrin Kamilleri kien preżenti fuq il-post fejn tkellem l-uffiċjali li kienu qed jassistu fuq il-post. Ftit wara jikteb ukoll fuq il-midja soċjali il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela li ta' aktar dettalji dwar dawk li ttieħdu għall-kura. Preżenti wkoll fuq il-post kien hemm is-Sindku ta' Ħażabbar, Jorge Grek, li ringrazzja lil kull min ta' l-ewwel għajnuna filwaqt li talab lill Madonna tal-Grazzja, patruna tal-lokal, biex iżżomm ħarsita fuqhom.